fula, ġejdula ix-xara fl-ġejna kif inhi il-waħda f'mitqamal, imma dak issa komplu tkellmu naqra. Eżatt, wara reklami. Pawem. Lura fi studio flimkien ma' Matteus Grasso qed nagħmlu post-mortem tal-festi fl-ikel. Hekk jiġi. Konna qed ngħidu qabel il-break li dejjem hemm l-eċċezzjoni għar-regola, ġifieri għandek min li forsi ma tantx joqgħod attent kemm jiekol u x'jiekol, ma jitrenjax daqskemm naħsbu u għandhom figura li fajnejna hija pulita. Imma il-maġġoranza tagħna bħalma l-maġġoranza tagħna pereżempju jgħoddu għalihom il-maġġoranza ta' stili ta' dieta dejjem ikun hemm dik l-eċċezzjoni. U konna qegħdin ngħidu mela li ma tieħux deċiżjoni hija garanzija ta' li bniedem aktar x'ħajkompli jmur lura. Ma ddeċidix, ma bedix u għal daqstant baqa' jgħaddi żmien jakkumula il-problemi li jistgħu jkunu fosthom problemi ta' xaħam li nafu fil-gravità tagħhom l-obeżità fiex tista' twassalna. Tajjeb, mela dik waħda. Issa, x'ħanaqbad nagħmel mela jien? Semmejta tajjeb inti u vera ħadd pjaċir. Tindifa tal-kabord u tal-friġġ. Dak li għadu magħluq nagħtuh lill-food bank, nagħtuh lil min nafu li ħajbenefika minn ikel illi aħna m'għandniex bżonnu għax għalina huwa għall-grazzja tal-laq żejjed, għandna l-abbundanza mela dak li kellna dduh lilhom. Issa, ħanażel stil ta' ikel u stil ta' training illi nimmaġinani li ħanżommu. Eżatt. Mela, jekk bniedem jiġi jgħid li mat, inti m'għandekx kundizzjoni medika, imma rridek bil-fors tikol kull 3 sigħat. Ngħidlu jew ngħidilha ħi. Jien niddejjaq ma lil niekol, taħħal bil-ġen. Jien niddejjaq ma kull 3 sigħat qis niskjaf tal-ħin, irrid noqgħod nieqaf niekol għax ħajsplowja l-metaboliżmu mhux vera. Ekku. Il-metaboliżmu ħa nisimgħuha ħafna wara l-festi. Huwa ġismi kemm jaħraq enerġija, kemm jaħraq kaloriji. U mhux ta' kulħadd l-istess. Mhux ta' kulħadd l-istess number one. U mhux għax tikol ftit u spiss ifisser li ħadħadmu sew, jekk le ħajġġamjalek daw kollha ħmerijiet u min għedilna eżempju għax għandek il-metabolizmu mejjed. Barra minn fuq kulħadd ikun mejjed il-metabolizmu meta tkun mejjed. Mhux hekk. Il-bqija anka bil-qiegħda jien, issa jiena m'għandix kwiet inkollu xejjeriti. Mela, ukoll qed taħraq metabolizmu. Anka bil-ħsieb biss, taf li bil-ħsieb biss naħarqu. Ħajjin. U għax qed jaħdmu l-organi, il-qalb ħabbat, il-klieb, il-kwiet, eċċetera. Mela ħadd m'għandu l-metabolizmu mejjed. Mela dik oħra. Issa. Kemm tisma' affarijiet. Kultant nippreferi nilbes xi ħaġa x'ngħid. Ma niflax nisfilta. Insomma, ma għalhekk niġwa biex nedukaw. Eżatt. Issa, mela, l-iktar importanti huwa il-kwantità tal-ikel li ħaniklu. Għax semmejna illi anka jekk inti tikol ftit junk food, imma dak il-ftit li kilt huwa inqas milli ħataħraq, mela inti xorta m'intix ħażżid xi ħaġa qed taħraq aktar milli qed tikol. Anke jekk hu junk food, imma l-junk food huwa tajjeb għal ħafna raġunijiet mhuwiex. Però fejn jidħol biex nitilfu x-xaħam Stef, kull qaddis jgħin. Jekk jiena bniedem illi ma joġobni l-ebda tip ta' ikel, jiena ansħa jiena pitma. U l-unika ikel li joġobni huwa il-junk food, aħjar nieħu ftit junk food u mbagħad nara li qed naħarqu, milli li pereżempju ngħid ħanolli kollox ħej għax jiena ma joġobni nikol xejn, jiena ikkundannat jew ikkundannata li ma nistax nonqos. Għax biex tonqos trid tikol kollox ħelti eżatt. Le. Jekk jien joġobni l-junk food, ħan ikol ftit junk food, aħjar milli ma nikol xejn. Mhux hekk. U ħanasal għalija di. Għax apparti minn hawn insellmulhom minnu ma jiflaħx, japprezza anke kemm jista' jżomm ċertu ikel u mhux ieħor. Tajjeb? Però apparti minn hekk, l-ar ħaġa nistgħu nagħmlu u garanzija biċ-ċertifikat Stef illi dak li nitilfu nerġgħu nġibuh kollu lura huwa illi ma nikol kważi xejn. Bla dubju. Għax ġismi imbagħad għandu dik is-sistema ta' self-defense ngħidu aħna, illi inti iktar ma qed ftit jiekol, aktar ħajtellalek il-handbrake. Ma jħallikx taħraq biżejjed kaloriji, ħajġelek ħajaqbdek ħafna ġuħ. Għax jibda jibża li ħad tispiċċa. Eżatt. Jibda għax hu Għala kemm hu sabiħ ġisimna ta'. Ġisimna magħmul biex nibqgħu ħajjin u biex nirriproduċu. Ġifier biex nibqgħu ħajjin aħna ma nġibu nies oħra fid-dinja. Makkinarju. Ekku. Allura, il-qofol l-ideali huwa li dak li ħanikol idealment jiġi l-aktar imqart 80% minn ikel naturali. Għalfej, għax dak ħajatina il-vitamini u l-minerali li għandna bżonn biex nifunzjonaw l-aħjar tagħna ejja npoġġuha kif inhi. L-20% l-oħra, billi jiena pereżempju ngħid isma' jiena ma rridx nibdel id-dinja kollha, għax naf illi jekk nipprova mill-lejl għan-nar nibdel kollox, jasal moment li nolli kollox u mhux riżoluzzjonijiet intajjar kollox, nerġa' mura ħajja l-antika.
Mela ħafna nies li jizbaljaw li jipretendu li minn 0% imorru għal 100. ċumbum, issa qed nikol kollox perfett, nagħmel training perfett. Perfett ma jeżistix, ħanibdew minn hemm. U jekk ħanimraw li nibdlu wis, ħanaqtaw qalbna malajr, hemm probabilità. Mela jekk jiena ngħid alright, 80% qed nikol naturali. Gradwalment qed nisma' milli qed jgħiduli. Imma ħallejt naqra spazju għal dik ix-xi ħaġa mhux tas-soltu, jien naf li jista' jkun xi soft drink, xi deżerta, xi pizza żgħira. Xi naqa' Christmas log milli fadal. Christmas log milli fadal. Ġifieri, għalfej, għax ħanerġa' ngħid, il-qofol huwa kemm niekol. Mela jekk jiena pereżempju is-soltu ħanivvinta Stef, nieħu platt ross biċ-chicken fil-għaxija, qed inġib eżempju banali. Jien nista' ngħid ħan naqqas naqra mhux ħażin minn dak ir-ross. Eżatt. U ħanieħu biċċa logħ. Protein. Eżatt. Għax din huwa anke logħba. Tajt jiġifieri inti qed tgħid illi pereżempju 100 gramma ross tajjeb daqs biċċa log, skont kif tara tajjeb fit-toma il-log iktar. M'għandix dubju. Imma li qed ngħidu huwa li għax inti qed tagħti lok lil ġismek li jkollu il-bilanċ li inti tħossok illi isma' b'dali qed nagħmel. Qed nara l-progress u bqajt mixja il-qudiem mhux jisa l-axħar ta' dinja, qed immut bil-ġuħ, x'għamilt bidi kemm kont aħjar qabel ma bdejt id-dieta. Mela, irridu nsibu sistema sostenibbli. U kemm importanti. Spiċċa jiġi salib fuqek flok qed tupjax. U għalhekk ħafna nies jollu kollox. Daqshekk. Ma nistax niekol, bil-kemm qed niekol, mod ħalini nikol xejn. Tinżillek is-serotonina dejjem imdejjaq. Mbagħad nibdew nisimgħu ħmerijiet sfortunatament minn nies li qas jafu x'inhu ma jgħidu bħal tikol xaġin, tikol xħobs, tikol xross, il-karbs ħżiena kollha. Mhux vera. Hemm provi ċari ta' kemm il-karbs anzi jistgħu jgħinu lill-maġġoranza, ngħidu lill-maġġoranza. Dejjem ħassib dak il-każ partikolari. Mela anka jekk jiena iddeċidejt li ma tantx nikol carbohydrates, irrid nara però li mill-bqija, speċjalment mill-proteini u mix-xaħmijiet tajbin, qed niekol biżejjed u mhux iżejjed. U hemm professjonisti bħal nutritionist kwalifikati u dietitians kwalifikati li jistgħu jtuna gwida preċiża ta' x'se nieklu kemm se nieklu, ibbażat fuq kemm għandi żmien, x'tip ta' training nagħmel, kemm niżen, kif tgħix, x'tib ta' xogħol nagħmel, li ma ikel joġobni li ma le, ġvida vera jista' jkun. Lussu għandna l-lussu. U dak li jkun ngħidlu wkoll, isma' jekk inti ħadd tieħu parir professjonali kif hekk l-aħjar, ħajdilhomx ma jogħġbokx jdejqek. Għajdilhom li inti tħobb dik it-tazzambita kultant, għajdilhom tħobb dik il-pizza. Mhux dietani u bdiħa jkolli noqgħod, le tkellem. Forsi dak li jkun tak pjan u ma ntieħx tort li jaħseb li huwa l-aħjar għalik, imma ma japprezzax illi inti mingħajr dik it-tazzambit, ċewe b'dik it-tazzambit iż-żomma aktar għat-tul ta' żmien. Mela tkellem mal-professjonista. L-exercise. Issa billi jgħidu li muru mat. Jiena ma tantxina fejn tal-baħar. Jifrek jgħidu li għandek bżonn tmur tom, dak l-unika exercise li għandek bżonn tagħmel ħadilhom, please ma jeżistix xi ħaġa oħra nista' nagħmel. Tieni parir mod ieħor. Mela, ħansibu dak l-exercise illi kapaċi nżommu ħat-tul ta' żmien u li ħanieħdu gost namlu. Għax di mhijiex telli għaminaw tajjeb minn tal-pjeta sal-imsejda minn ħajja tal-ewwel, dan huwa vjaġġ mhux għal dis-sena biss imma snin li ġejjin il-ħajkompletina l-ħajja, jiena nidru tajjeb u nħossuna tajjeb ukoll. Nirringrazzjak minn qalbi. Grazzi dejjem lilek. Dejjem enerġetiku irnexxielek, tqalqalli l-kuraġġ. Veru. Waqfa sira ta' riklami l-aħbarijiet